infernali, spiċċat f'ballu spettakolari, kumpanija ta' Raymond Malija u Samuel Borch mill-Belt Valletta. L-istorja ta' din iż-żifna tajċa ħaġek. Kien żmien ikrah fil-Belt ta' Sinbad, waħda saħħara ridet tivvendika ruħha minn Sinbad u darba fost l-oħrajn, Sinbad ġietu l-idea u ħakk il-lampa u mill-lampa ħareġ il-ġenju. U fil-waqt li staqsieh li l-Sinbad x'kien jixtieq, għallu x'kien qed jiġri fil-kumplament tad-dinja. Fost il-pajjiżi semma li f'Malta kien qed jiġi ċċelebrat il-Karnival. Sinbad mill-ewwel oġbitu l-idea u stieden ħafna ħbib tiegħu. Fosthom kien hemm l-allat, il-prinċipessi u id-draguni. Ġabarhom u qallhom li kienu sejrin għall-Karnival ta' Malta. Is-saħħara saret taf kollox imma kien tard wisq għax Sinbad kien diġà wasal Malta. Mal-wasla tas-saħħara Sinbad iddefenda ruħu bis-suldati u is-saħħara din id-darba sfat meluba għax il-ballu kien suċċess. Ġlieda infernali spiċċat ballu spettakolari dan huwa l-isem tal-kompetizzjoni ta' sfin sezzjoni A kumpanija ta' Raymond Malija u Samuel Borch mill-Belt Valletta. Thank you.
Spettacolari, compagnia da Raymond Mallia, usavo il porch mil.